din Antoinette. 48 sen ilu twildet binta Christine. Twildet b'Down syndrome. Christine, she's very lovable. Taf tħobb. Antoinette tgħidilna meta twildet Christine ma kienx hawn fejn issibla għajnuna, għalhekk flimkien ma' nies oħra waqfu id-Down Syndrome Association. Imbagħad ir-raġel tiegħi dam 18 sena president tal-Għaqda. Christine u l-papa tagħha John kienu close ħafna. Oh, it was very close. L-ewwel John kien ifissida ħafna. 10 xhur ilu, missier Christine ħallina. Christine dakinhar kienet preżenti u Wara li mitu ħadet qata kbira. mingħajr żewġa għal Antoinette isir aktar diffiċli. Imma meta ċemplura d-dar tal-Provvidenza biex jgħidula li għandhom post għal Christine, U għalt li għandna post, għalt li għal Christine, għattilla li għattilla, I'm sorry, għattilla no way jiena. Sorry. Mbagħad żammejta xara joħra d-dar. U she was getting worse. U kumberazzjoni reġgħu ċempluli, għalu li għandna vacancy. Għattilhom d-dar borrajt ħala ċetta. U ħadniha fit-27 December. She's very happy ta' u jħobbuha minn kollox qed ngħidlek veru fuq li dej. But I miss her. Christine nħobbok ħafna. X'naqbad ngħidilha jiena immur spiss hemmhekk u nara nħobbok qalbi. grazzi tal-li jettejn id-dar tal-Provvidenza.